ħallsu l-flus inkella noħdulkom l-eliqi. Hekk qed ikunu trattati numru ta' bdiewa li qed jiġu medda li jteħdulhom l-eliqi tagħhom f'Marsa Xlok jekk ma jħallsux ammont ta' flus għal dawn l-artijiet. Dam detriment għall-għajxin tagħhom ta' kuljum, eliqi li ilhom jinħadmu minnhom 20 kbar ta' snin. Ma dawn il-bdiewa hemm numru ta' bdiewa oħra li d-destin tagħhom jinsab ikoll imdemdel, hekk kif għadhom qed jistennew il-weda li kien għamel il-Gvern dwar protezzjoni legali. Madwar 20 bidwi li tkellmu mat-Times of Malta qalu li se jkunu affettwati madwar 300 tonna art. Saħħu li ġew avviċinati mir-raġel qed jiddikjara li xtara l-art u talabhom jew li jixtru l-art bil-prezz ta' 65,000 euro għal kull tomna, jew jaċċettaw ammont żgħir ta' flus biex jitilqu jew inkella jiftħu kawża fil-qorti kontrihom. Il-bdiewa qalu li jmerithom iktar rispett hekk kif ix-xogħol tagħhom huwa importanti ferm għal qasam agrikolu ta' pajjiżna. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Partit Nazzjonalista ħabbar li Gvern ġdid Nazzjonalista se jniedi skema ta' għajnuna sabiex bdiewa attivi jakkwistaw direttament ir-raba tagħhom b'self bla interessi. Proposta oħra li tresqet kienet li jitħaffef il-proċess ta' regorizzazzjoni ta' qbiela tal-Gvern u li jiġu deċiżi il-bosta każijiet ta' qbiela mal-Gvern bi kwistjonijiet pendenti ta' titlu jew reġistrazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qal ukoll li se jkun qed iniedi skema ta' għajnuna diretta fuq il-ħlas ta' qbiela fuq art privata. Din l-iskema se tkun tinkludi ħlassura ta' 70% tal-prezz tal-qbiela għal bdiewa li jagħtu prova ta' produzzjoni ta' xejjex u frott mibjuwa fuq is-suq lokali b'inċentiv li jsaħħaħ il-prodott Malti.